Ir-Rabat, ħanaraw x'qed jagħmel ir-Rabat. Jurgen fidejk. Bonġu li telespettaturi kollha ta' TVAM u anka ta' TVM u llum jiena ġejt propju hawnhekk fir-Rabat u jgħat fis-salott ta' Sejja ħanajda jiena. Għajdilhom inti mela Pawl. Għajdu inti. Le lessa inti għajdilhom. The old strong man. Strong man u anka broken bones jgħidu. Broken bones, Dawk huma l-qamojt tiegħek. Għandi minn kollox. Isma' mela ħanibdew minn hawnhekk għalfejn jgħidulek broken bones, Pawl. Broken bones jiena ħriġta għax jiena għandi kun għadenġer, fimni, u l-ġajt il-Libja, waġġajtaw. Il-Libja kant waġġajt u għajna b'karozza u kelli l-kikal ta' dari għamilna l-ġips. U għawnek waqajt solaro li 6 snin ilu kelli 69 u għandi ħadidġa dari kisset 14 il-kostilli u 13 il-kont frasi. Allura jiena ħarġta billi għandi żmien jgħidu li the strong old men, the old strong men u najdik li għatlek. Broken bones. Tal-broken bones. Għandi għawnek kant waqajt. Għandi da u għajtu kollu. Imma ħanajlek, issa tajli da kollu ma xorta wahda u jħed mill-aktar irġiel b'saħħithom ta' Malta inti. Li tajba, li l-oħrajn kważi waqfu kollha 55 u 50 u jiena 75 għadni għaddej. U għadek għaddej. Għalek the old strong man. Tant kemm għadek għaddej li iktar tard ħankun qed narawk ukoll tagħmel daqsxejn. Nagħmel ejwa ħafna. Però fih ma nagħmilx ħafna. Bħala daqqit fuq hija x'nittrejni ħafna sit-ups, jiena kont nagħmel 600 sit-ups. Il-ħanina 600. Kont nagħmel 200. Jiena wara 10 najja. Però crunching. Mhux toqgħod tiela u nieżel fuq it-tavruna noqgħod crunching hekk, allura inti qed toqgħod daqek 1, 2 u ma 200 nagħmel 10 seconds 1, 2, 3, 4, 5 tibda tara l-istilet. Sewwa. Allura niflaħ daqqa. Imma bħala peace billi għandi l-ħaddiġġa dari, deadlift kont nagħmel 300 kilos. Illum il-ġurnata nipprova pereżempju miegħek ħanamel 100 kilo biex ma nissugrax ħafna. Mhux hekk, ara dan issa aktar tard nipprovaw u naħseb li ħanarawk ukoll taqla xi ħaġa xa jagħmlu. Ħanamel injama bil-ħadida fuq is-sonku tiegħu naqla tlet daqqiet ta' mazza. Oh no, ħanaraw x'inhu ġej. Għamlu l-kantun għax kif nagħmlu kantun fuq rasi nkissru. Mhux hekk. Fuq is-sonku tiegħi. Eżatt, dawn ħankun qed nitkellmu dwarhom ta' għax anke għandna r-ritratti x'nurhom lit-telespettaturi. Intervistan inkun barra. Mhux hekk. Eżatt. Tisma' ma jiena smajtu kolli għandek laqam ieħor inti meta tmur tagħmel xi xew ukjuna min-nisa. Ejja. Imma dik dik għax joqgħdu jaqbdu miegħi għax għandek 75. Allura meta jkun hemm xi xew u nabbu xi tfajliet fuq il-karozza nidilhem the old lover men. Saħej. Isma' Pawl, allura inti minn dejjem kont sportiv. Jiena li sportiv minn 16 sena. Jiena pereżempju qed noqgħod hawnhekk dal-post jiena kienet toqgħod il-mara tiegħi. Aw kif toħroġ hawn barra u jien kont noqgħod fi sqaq ieħor. Issa ta' sqaq ieħor dar konna benija u ġejt noqgħod hawnhekk x'għid id-dar hawnhekk u ġejt noqgħod hawnhekk. Ġifieri inti ta' 16 sena bdejt titrenja u dejjem bqajt dejjem bqajt nitrenja u dejjem kont nagħmel il-roti tal-konkos fi sqaq dejjem nikkummedja kulħadd dejjem jgħid miegħi. Dispiċi wieħed għandi li dawk ir-roti tal-konkos m'għadhomx għandi. Għax kieku tista' tgħid il-ħajja tiegħek u turihom, tifhem? Kont nagħmel min tal-konkos. Kont nagħmilhom il-Fede ġa fihom biex accident, għax indem kont naħseb x'jista' jiġri. Allura kont nagħmel x-xibka banda jisaw kaxxi biex tinqasam xi rota minnhom tibqa' mdendla ma twaġġanix. Fil-fatt meta kont il-Libja, il-manager tal-Libja tgħix kemm kien faħħani fil-ġim il-wires li tarfaħ tal-multi-ġim kont nagħmilhom wire extra biex kien qata wire issib liħor. Mhux hekk, eżatt, tisma' li tissemmini l-Libja inti għamil żmien twil taħdem fuq ir-ribta żejt. 13 riksa żejt. Kemm? 13 sena. 13 Fuq l-offshore, fuq il-baħar u fid-desert, tifhem? Kif kienu dawk iż-żminijiet, Paul? Fehmni kienu ġranet sbieħ ħafna meta niftakar pereżempju u li kien hemm naqa' l-familja u għax kont nagħmel ħames ġimgħat hemm u tiskanta tam. Konna mmorru nċemplu aħna d-deżert għandna sija li hemm karozza u sija law. Kif id-deżert? Bid-deżert kien ikun hemm il-villaġġi jgħidulhom u tista' tmur ċempel għal Malta. Allora konna nagħmlu sija li hemm u sija law. Mela aħna ma naqbdux li Malta viċin u mbagħad l-Amerika u l-oħrajn jaqbdu. Tispiċini. U t-tfal meta kont inkellimhom kienu jbikkuni tgħidli għala. Għax kif ninkellimhom hello pereżempju, orrej papa kellimni ħadd kelmek il-mami. Hekk kienu jagħmlu li. Ħassbiex biex jitkellem. Diffiċli u li tkun tgħix il-bot mill-familja. Jibsa. U l-aktar li diffiċli meta konna nsuqu fid-deżert
u tagħmel xi ġurnata jew jumejn mitluf. Biex l-ewwel darba jiġi ġibli jew hekk u ma tarax, tifhem, hemmhekk ilħaqna mxejna. Tara muntanja ta' ramel. Jumejn wara tmur ma ssibix hemm. Allura faċli ħafna biex titla' Gibli. U l-windscreen hemmhekk ilħaqna soqna. Noħorġu rasna barra jew titla' l-windscreen għax tkun kollha ttikkjata bil-ramel. Żgur, żgur. Hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin u hemm il-firda, il-klar il-firda. Eżatt. Il-firda. Inti the strongest person biex imbagħad ovvjament daw l-affarijiet. Dan bdejthom emozjonali, Dan ta' strongman bdejna jom ta' 44 sena tqajt ma' Tony. Ekku, għax intom kontu jiskom dejjem żewġ persuni. Li jem tajjeb tajna miħa maqdar il-ħadd. Imma kien hawn il-mennu kien hawn falson, ġew falson dak kienu joqogħdu jimpikaw ma' xulxin. Minnu l-aqwa u minnu hekk ifhimni. Jien hawn Tony li Tony għandu 33. Alright, illu mandi 75, u jgħamil mot u jgħamil hu u ġunjajna xulxin. Ma għodix nimpikaw ma xulxin. Isma, semmi li daqxejnek dal-sport estrem li għamiltax per eżempju, inti kont ġbit Bowser. Il-Bowser ġbittu bidejja. Li għandi dispjaċi l-Malta, meta ġbit l-Malta bisnini. Aeroplan. Aeroplan bisnini. Ġifiri ġbit aeroplan bisnini. Bisnini, pero mandi xnuwi, dik il-biza. U ma nisrawni, ħafna minn nisrawni. Għax l-istoria kienet, jiġbit l-aeroplan. U l-aeroplan nafaħlu t-tajjer sajjeb, pero ma satax id-dewu ħafna, għax għamil ħsara roti. Allu għalli kull mandek inti 15 minutes. Kif ġbittu, mux ġbittu x-xidinja ta' forsi minn awsim. Li tmexxi aeroplan tafxin. Il-bulwata jimxi ġiġbiru kol bizzejed, għax wara jistużjaw 15 il-piet li ġbittu jiti għalaw il-xeda. Kif enu ma snienek orrajti, mekkadu? U ximmu tatlu biex narġa nġdu nħu video għalli I'm very sorry, għalli ħajkolli nieħdu, għallax ma nistax nħalli t-tajs minn fuq. Mux hekk. Ma għandi xnuwi, tal-linja għandi xnuwi, trakk għandi xnuwi, kollox għandi l-videos. Ġbittu kol karozza b'udnejk u inti. B'udnejja nġbet karozza. Bxari nġbet karozza b'6 minn nies u bon nġbet karozza bija kemm trid. L-aħħar jew minn show kienu xi 15 ġal-karozza u anke tfal tefa' fuq il-kirjal. Dik saħħa speċjali għax tagħmel il-ċingamon u kont tiġbed lura dik tagħmel ħafna saħħa. Mhux hekk, mhux hekk. Isma' wara mbagħad kif tħossok wara li tagħmel dawn. Ma tħoss xejn jiġifieri inti. Fil-fatt hawnhekk kiena billi nagħmel 606 b'saw tista' tili bil-pon kemm trid ma nħossux. Għax b'saħħtu. Dejjem nagħmel hekk biex inti tippissa saqqek il-barra u ma nħossi. Isma' importanti li ngħidu li daw għax inti professjonali fuq daw l-affarijiet jiġifieri ma jistgħux in-nies jagħmluhom. Qed ngħidlek, jien kont nibda b'50 mbagħad 100 sa ġiet nagħmel 600. Issa billi kont weġġajt mhux qed nissoga qed nagħmel forsi 250-300 ma nagħmilx iżjed. Mhux hekk, eżatt. Affarijiet imma daqqiet ma nħossomx ta' rasi, per eżempju, ma nħossix aqqas. Ta' rasi, bil-kem ma nedlek xrib helmet kitti daqqa ġal-helmet nħoss aktar. Sewa. Għaxina namel xugar ma nirwieħ u namlu kawwara jidu tont bħal dawn li ta' barra li jgħudu jgħalfa fuq rasom. Allura daqqa noħoda fit-tar ta' rasi, ma noħodixaw. Allura dak namel għalik biex id-daqqa xinat id-daqqa ma il-ġebla ma tmisfu għaw xaw għanna l-moħ. Mux għet it-toħda fuqaw u l-ċaruta tinżel isu pulsir u ma tmissulix għax kit mislaka u għazajnu. Eżat. Isma Pawl, inti nannu ta' 7 għandek 3 tfal. 7 napetijat u 3 tfal iħa. Hemm xi ħadd minnhom jew li ħareġek uħobda l-isport estrem bħalek. Dan il-gynecologist. It-tifel tiegħek. Tabib. Għamel ħabta jitrejna l-karat. It-tifel sportif ħafna għadu sal-memu jimxi. Imma billi baqa jistudja biex jilħaq li laħaq kellu jitlaq il-karat kważi kien wasal black belt dak. U għandu t-tifel tiegħu qiegħed jagħmlu wkoll il-karat, it-tifel jagħmlu pjanu, aħna razza ta' sportiva ħafna tfal tiegħi, pereżempju it-tfal kważi kollha marru tal-scouts, it-tifhem. U jiena il-pipe u dejjem nittimur mal-scouts biex indoq il-bugel qatt ma mort. Għatma rnaċċilek. Għatma mort. Isma l-bugel forsi ma doqqajtu, xemma vintajt ħaġa oħra. Il-bugel mara. Issa narawh dak, issa narawh ta' mena ftit momenti oħra. Isma Paul, ħajkonna naddu linja fl-studios, imma meta niġu lura mbagħad issa ħammuru fil-ġim tiegħek. Ħanippruvaw nagħmlu daqsxejn weights jiena u inti ħanaraw minnu l-iktar b'saħħtu fil-fatarina minn taħt bil-flok tal-ġim ġejt. Kieku tkun taf minnu l-aktar b'saħħtu sabbija. Istak ġejt 6 snin ilu, mhux issa. Issa mhux ħanabbuża. Xorta dak iktar b'saħħtek. Żgur mhux forsi. U taf xi ukoll noqogħdu naraw daqsxejn ritratt tiegħek matul iż-żminijiet. Tiegħek pereżempju tiġbed il-karozzi, palma semmejna insomma dan l-isport estrem. Dik għall-bidu jiena kont iffissat li ħin kollu nieħu video. Pereżempju ġbed karozza u ħadd video, ġbed tnejn, ħadd video.
illum il-ġurnata, Tony jħen kollu li tieħu video, naqbel miegħu għax kull meta ngħidlu għandi bżonn dak ir-ritratt isibuli mill-ewwel. Ngħidlek, ta' imma jiena ngħid, għalhekk ma noqgħod nieħu l-video, għamel ċew kisset kantu, għamel ċew ieħor kisset l-istess, dejjem jisamira pietu l-istess. Imma Tony ħobb jieħu l-video. Imma sabiħ li kollok il-memorju wkoll. Tony għandu l-memorju ta' kollox. Eżatt. Mela, jiena ma' The Old Strongest Men of Malta ser nkun qed narakom minn hawn sija oħra. Ibqgħu hemmhekk. Kollox fidejkom jien.